L-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM sospendiet l-azzjonijiet industrijali li kienu pjanati għal ħamis u l-ġimgħa. Fis-qarrija l-Union qalet li ttieħdet din id-deċiżjoni b'sinjal ta' rieda tajba wara l-laqat li nżammu fl-aħħar jiem bejn il-MAM u l-Gvern. Madankollu il-Union sostniet li fil-waqt li kien irreġistrat progress fil-prinċipju għadha qed tistenna l-eżitu tal-laqgħa pjanata għall-erba'. Dan bit-tama li tinstab soluzzjoni u ż-żewġ naħat ikunu jistgħu jkomplu jaħdmu flimkien għal konklużjoni xierqa. Fit-tmiem l-aħħar mis-sensiela tal-laqat li nżammet it-tnejn fil-għaxija, is-sitwazzjoni baqgħet waħda inkonklusiva fejn sar dak li kien deskritt bħala ftit progress bejn iż-żewġ naħat. Il-kwistjoni għadha ma ġiet solvuta wara li l-Union tat-Tobba għadha qed tinsisti li l-Gvern jiddiskuti magħhom entitajiet oħrajn mill-quta qabel ma jiffinalizza trasferiment ta' 3 sptarijiet lokali minn Vitals Global Healthcare għal Ant Stewart Healthcare. Is-Segretarju Ġenerali tal-MAM Martin Balzan kien ikkwotat li l-pożizzjoni tal-Union baqgħet soda u li matul il-laqgħa enfasizzat il-proposti tagħha dwar din is-sitwazzjoni.